Inselmu l-kom, nil-għawkom għal-edizzjoni oħra taħna tal-program taħna The Celebrity Night. Illum, il-program huwa id-dedikat u minna unek ħanselmu l-dawk kolla li bxie mod jew ieħor għandhom isimhom simili għal-Saint Patrick. Bħalma nafu huwa jum San Patrizju, allura il-Patricias, il-Patricks, il-Pets kolla, tassew Patrick Kumbo, dal-program id-dedikat għalik ukoll, parti mit-tim tal-program tagħna The Celebrity Night. Grazzi li għadin isegwuna għal darb'oħra program ieħor flimkien sal-ħin ta' 8. Ibqgħu hemmhekk tistgħu taqbdu r-remote tarmuha minn ħdejkom għax mhux se jkollkom żonna dak kollu li prepparajna jiena u fjewna l-program tal-lum. Tlaqna, dan huwa The Celebrity Night. The Celebrity Night jirringrazzja lil Agenda Bookshop, Poland Waters The Perfumery, Fjewna Kutur, Ocean Beauty, Vitality, EFM. Diskussjoni bdiet fil-programm tagħna bej Fjewna u l-mistiedna prinċipali tal-programm tal-lum. Ħan introduċuha minn hawn ftit ieħor per l-ewwel bħalma drajtuna s'issa nagħmlu daqsxejn ta' introduzzjoni bejnietna jiena u Fjewna. Fjewna, timmaġinak qiegħda l-Irlanda bħalissa? Fimni kont qed ngħidu jiena, nimmaġinani jiena Dublin toġobni ħafna. Ma nimmaġinanix qed hemmhekk f'St. Patrick's imma x'min jaf x'ġen. Min jaf x'hemm. Nippreferi nkun qed hemm f'ġurnata normali għal kwiet hekk indur. Ekku. U nieħu pjaċir b'dak il-post vera sabiħ. Illum għal dawk li teżeguna llum il-ġimgħa jum il-festa ta' San Patrizju. Hemm ħafna traffic hemm barra, speċjalment dawk kollha li sejrin lejn in-naħat ta' San Ġiljan ngħidulhom biex jaħsbulu ħafna qabel u mhux traffiku normali tas-soltu, imma traffiku naqra iktar speċjali ilu għaddejn minn dalgħodu. Milli jidher hemm ħafna barranin li ħadu għalif illum, ħafna żgħażagħ Maltin għamlu l-istess u ilhom jimlew it-toroq ta' San Ġiljan minn kmieni fil-ħodu. Għaddejjin ibatlu tat-tsawar waħda wara l-oħra, ġifieri ħasbulek sejrin lejn dak in-naħat biex ma teħluġ fi traffiku żejjed. Imma għal dawk kollha li nhar ta' ġimgħa issa drajtuha li tirrilassaw qudiem it-televiżjoni, aħna llum iddeċidejna wkoll li nagħmlu program ieħor ma' mistiedna oħra speċjali, apparti kif qed tinnotaw Fjewna llum li bset bit-tema l-aħdar ta' San Patrizju. Jista' jonqos bil-boyfriend tagħha jismu Patrick ma tiddedikax imma ma tiċċelebrax. Mela, ma għandna llum ħabiba personali tiegħi u anke ta' Fjewna li jidher tafa sew ukoll. Kantanta li inna nafuha sew minn meta kien qed ċkejkna, mbagħad tikber u titwal sew bħal ħoha. U llum il-ġurnata hija isem li intom drajtu ħsew, l-isem ta' Kylie Coleiro. U minn hawnhekk inselmulek u nirringrazzjawk li lqajt l-istadina tagħna. Ringrazzja lilkom talli ġibtuni hawnhekk. Tant programm sabiħ li nħobb insegwina personali wkoll. Kylie ilek tkanta minn meta kont ċkejkna. Naħseb twilit waħda mill-ewwel hobbies li kellek, ġenituri tiegħek qalu lek ejja ħanejnuk fih kien il-kant. Essaċ jina bdejt ta' 8 snin, ma bdejt ta' eżempju għawmin jgħidlek bdejt ta' 3 snin, 4 snin, għax il-mami kienet minn dawk il-parents li rridet tkun ċerta li jina dik id-direzzjonija tiegħi. Fil-fatt, fil-verità peress li jina minn dejjem daqsxejn twila. Propja kienet tgħid l-isma' inti tip ta' sports joġbok għax naħseb basketball inti la twila. Kont ngħidu l-lex basketball m'iniex dak iż-żmien ma ħasibniex daqshekk li jina tal-isports. Mumbat one fine day kien hemm avveniment ta' bl-aħsib li l-mami tiegħi marret fih, kien xi dinner dance dak iż-żmien, u kien hemm Mary Rose Malija kienet qed tkanta, u f'daqqa waħda mort ħdejja u mort trid tinkanta. Kien hemmhekk, u kienet qaltilha inti l-mami tagħha qaltilha iva, qaltilha tidher intonata, jiġifieri qaltilha kieku hemm minnek inti għadik id-direzzjoni ta' mużika għax tidher li tħobba. Meta kien għar, għet l-għarajtek għamuġ basketball jien hud ninkanta. Għabdejt mur.
Eżatt. U nibqa' niftakar l-ewwel ġurnata li ħadtni għand Helen Mikallef, niftakar ċara li l-mammi qaltilha, il-mammi tiegħi qalet il-Helen qaltilha, please. Għajd lekkux tajba jew ħażina di t-tifla. L-mammi tiegħek dejjem hekk blant. Kemm ikollna kantanti li jsemmuha din l-ewwel jiftakru l-ewwel ġurnata li marru. U l-ewwel għallima. U l-ewwel għallima li kellha. Għax tant kemm tkun titloġġet, tant kemm tkun xtaqt għal ħaġa li ma tkunx tixtieq li eżemp jgħidulek li inti ħażin fil-verità, imma hija xi ħaġa tajba li jgħidulek xi ħaġa pożittiva meta inti tkun tixtieq għal ħaġa pożittiva. Hemm barra jseguna numerużi kif dejjem seguna kull ġimgħa, jafhem ukoll ġenituri żgħażagħ, ġenituri għadhom żgħar, bit-tfal għadhom żgħar, qegħdin jikbru, għandhom dawk it-tlieta erba' snin u bdew qishom juru x-xewqa tagħhom lejn liema talent jistgħu jaqbdu. Inti bħala persuna li għaddejt minn din il-fażi, x'parir ittihom il dal ġenituri, x'għandhom jagħmlu, kif għandhom jieħduhom is-sinjali li wliedhom vera jixtiequ jaqbdu din id-direzzjoni tal-kant? Ħanejlek, eżempju anke sempliċement jisimgħu diska. Ikun hemm tfal li jżommu l-bit eżempju. Minn żgħar. Tinduna, jkun jżommu l-bit eżempju kif jisimgħu ċertu tip ta' mużika mal-ewwel jagħmlu tipu ta' facial expression. U mbagħad jisimgħu songs oħra eżempju li ma jagħmlux dak it-tip ta' mela inti taffi kollhom ikunu qed jisom iħobbu l-istil tagħhom, qed jafu l-istil tagħhom mhux tal-li qed juru t-talent, qed juru l-istil tagħhom. Imma jiena dejjem nagħti parir li għalkemm ikunu juru dix-xewqa. It-tfal ibidlu ħafna. Ibidlu ħafna, jiġifieri llum jafu juruk li għandhom dan it-talent u mbagħad jiskopru li għandhom talent ieħor u forsi jkun jippreferuh iktar bħala talent. Eżempju hija talent tiegħu li kien uri ura l-ewwel darba kien fuq futbol. Mbagħad one fine day tipo ser tal-music kien affiċċin għall-mami u għalla tipo isma' dan it-tifel ħudu jitgħallem xi instrumenta xi jidher li jħobb il-mużika. Qed nitkellmu fuq Klinsman. Eżatt. Din is-sena segwejtu daqsxejn mill-bogħod il-Festival tal-Eurovision ta' Malta. Sfortunatament. Inti soltu vera fil-viċin tiegħu tkun qed issegwih. Ma jiena notajt post fuq il-Facebook tiegħek jidher li l-issibt fil-għodu kien fejn għat li kulħadd għaddej bil-kampanja tiegħu, għad jiena mhux għax irrid nagħmel kampanja, ma jiena rrid nuri s-sapport lil hija l-Aziz li tant inħobb. Eżatt. Ma sfortunatament is-sena mhux se nkun qiegħda Malta, laqas tajt tivvotalu. Ma, I made it a point li anke għamilna video wkoll għax jiena tant kemm fl-istess ħin il-ħaġa li kont barra mhux għax qed saġġ xtaqt inkun barra minn Malta. L-opportunità kienet ġietni sentejn ilu li naqgħet ma' record label l-Ingilterra fejn fihom qed nipproduċi d-diski tiegħi stess u qiegħda fuq vocal qed nistudja aktar il-vuċi hemmhekk stess jiġifieri. X'edha tagħmel eżatt allura? Qed nikkomponi songs tiegħi, qed nipproduċuhom hemmhekk u aktar il-qudiem ħanħorġuhom ovvjament ġol l-Ingilterra u hopefully jagħmlu hit barra minn Malta kif nixtieq jiena x'huma songs li ktibthom jiena allura jkunu iktar għal qalbek. Allura meta kien hemm qaluli li ovvjament għandna bżonn li terġa' titla kemm jista' jkun malajr, sfortunatament ħabat eżatt maż-żmien tal-Eurovision li Klinsman. Kien ovvjament wieħed mill-magħżula u rid jieħu sehem. Kienet deċiżjoni daqsxejn essaġġ vera diffiċli għax ilna persuna vera nissapporta l ħija u dam imma jissapportax il-ħuh ikun ħaj jieħu sehem. U speċjalment kien hemm anke ħbieb tiegħi qed jieħdu sehem waqt il-finali. U kien I made it a point kemm jista' jkun li inkun hemm għalkemm m'iniex jista' jippreżenti hemmhekk ħdejh, rrid ċorta nuri il-preżenza tiegħi. Bdejt nara ħafna post jippostjaw tipo sponsored links fuq Facebook minant diversi persuni, ovvjament min ikun ħaj parteċipa jagħmel ħafna promotion għalih ovvjament ma tieħx tort. Imma hija bħala karattru mhijiex dak it-tip. Allura xtaqt nagħmel jisni sponsored link. Mhux għamel nara promotion. Il-fatt li għandek il-ħuk jisuq qiegħed fil-linja tiegħek. Kif tgħix anti l-esperjenza tiegħu fuq il-palk? Meta tara fuq il-palk kun taf minn xi għaddej, naħseb tibda tkanta song miegħu, tkun taf fejn hawnhekk pereżempju kellu jagħmel pass il qudiem pereżempju kif għamel pereżempju dak il-pass l-ġem. Kif tgħix l-esperjenza tkun anzjuża daqsu iktar stressjata minnu jew tkun kalma kajli kif normali jkun? Ħanejlek, fil-verità jiena hija li hija perfett fajn hija, jiġifieri jagħmel x'jagħmel. ċarta naraħ tajjeb, issa u joqgħod eżempju jgħid li ma rajt dik il-biċċa kif
tajjeb ngħidlu, tajjeb x'inti toqgħod tifissa, tajjeb kont. Għax tant kemm nemmen fih, tant kemm nemmen fil-potenzjal tiegħu li kollox tajjeb nara. U fil-fatt insib ħafna diffiċli biex meta jgħidli I want a critic eżempju, insib ħafna diffiċli biex nikri għax ma nsib xejn ħażin. U lilek. U li l-istess ħaġa, ta' fil-verità meta nikkomponi songs iva x'ovvjament u għandu iktar esperjenza bħala strumenti u dawn affarijiet. Imma waqt kanzunetti li nkantom ma jsibx affarijiet. Fil-verità aħna jisna niġġieldu biex insibu dawk l-affarijiet, għax fil-verità jiena nemmen ħafna bil-kritika tiegħu li jekk itini xi kritika u jiena nemmen u jemmen ħafna tiegħi. Waħda mill-aħħar singles li ħriex kien jisimha Tango Red. Sewa. Kif ġiet din il-kanzunetta? Kif l-idea ta' Tango Red? Ajja, ħanejdlek, Tango Red għandha storja daqsxejn komplikata fil-verità. Għax jiena l-ewwel ktibt il-lyrics jiena. Mbagħad kien hemm Rita Attart li qalt li isma' qalt li kieku jien intija xejra differenti din bħala meaning baqa l-istess. Imma ridet biddel xi affarijiet fiha li għenitni nikteb inkompli l-istorja li rrid noħloq fil-verità. Jiena nħobb affarijiet strambi anke fl-ilbies jiena għandi naqra. Stil stramb. Stil uniku. U fl-lyrics ukoll jiġifieri. Meta tisma' kelma Tango Red fil-verità, min jaħsbuha xi song Tango fil-verità. Imma mhijiex Tango, hija xi ħaġa differenti. Allura jekk tisma' is-song sħiħa ma tantx tisma'ħa Tango Red li f'darba. I want to make it different, għax is-soltu l-lyrics ikunu li l-iktar song l-iktar kelma li tissema tkun it-title. Allura I wanted to make something different, allura oġbitni l-aspett li n-nies jaħsbu li it's a Tango song, allura it-title I made it a point li nħallija Tango Red. Inħobba ħafna n-nies song għax jiena kont ħanikseb il-mużika wkoll tagħha u kienet differenti għal fatt li kont immaġinajtha bistil differenti. Imma jiena I'm open for suggestions, kont qed nitkellem ma' Matthew Borge ta' Red Electric, il-kantant, u qal inti leħnek nimmaġinaħ ħafna kieku tmur għal stil dan it-tip li inti dan l-istil għadek għadek ma ħriġt bih. Daqni bil-pjanu qal li kemm nimmaġinak tagħmilha hekk. U vera nbidlet u vera ġbitni u spiċċajt biex ħarġet is-song Tango Red. Smajna ħafna fuqha Tango Red ta' min nisimgħu issa. Mbagħad, eżatt kif tispiċċa nerġa' nidħlu lura nkomplu nitkellmu ma' Kylie Colero li llum hija l-mistiedna u l-għenija tal-programm tagħna The Celebrity Night. Hello, can I say it clear? Took so long for us to get here. From the day that we first met, you're holding on to your Tango Red. Whatever happened between us and them? Will I ever see you smile again? We danced, we loved the day. Still left
Fil-programm tagħna dan huwa The Celebrity Night hemmhekk għadna kemm rajna l-video clip tal-kanzunetta Tango Red, il-kantanta Kylie Kolejro li hija l-mistiedna ewlenija fil-programm tagħna l-lejla. Se nkomplu nitkellmu ma' Kylie wara din il-pawża qasira tar-riklami. Lura program tagħna The Celebrity Night illum jum San Patrizio qegħdin niċċelebraw dan il-programm flimkien magħkom hawnhekk. Għandna programm ippreparat bħas-soltu b'ħafna affarijiet fosthom ukoll ir-rokna tal-gossip, ir-rokna li ħanqogħdu ngħidu daqsxejn fuq in-nies, in-nies tal-ispettaklu u fjawna hawnhekk diġà preparata b'lista sħiħa. Jina vera t-nistenna xinu ġeħi, għax nafli ħanitkelmu fuq Trump, ħanitkelmu fuq Prince William, għanna naqra mux ħażin. Eżatt, eżatt. U maħna għanna l-Kylie Kolejro li tkun edha la fenti iż-żit naqra l-spice, iż-żit naqra il-bżar u l-melħ ma l-gossip kollu li kun għaddi. Għabel nibdew nishtiq nfakkar li l-min qed jarana biex jekk forsi jishtiq ħalli l-kommenti tiegħu fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Jista' jagħmel dan billi jidħol fuq The Celebrity Night ħalli l-kummenti tiegħu hemmhekk u jiena ngħaddihom hawnhekk ġewwa l-istudio. Issegwi xejn ix-xena tal-gossip u x'inhu għaddej fid-dinja ta' celebrities barranin, Kyle? Nixtieq li jkolli iktar ħin għal dawn l-affarijiet fil-verità. Imma xi kultant meta nqabbad naqra free inħobb nara naqra affarijiet, nara speċjalment celebrities li jiena niffollowja li nħobb bħal. Parita ora bħal Jessie J, bħal Beyoncé. Daw il-girl power. Magazines taqra, magazines. Għamil tabta jiva ma l-lum il-ġurnata. Online, usb kollha. Online, għan sibu. Sibu online fil-verita vera. Apparti li jinti l-ftit ħin li jkollok biex nagħtu naqa gossip naqa fuq Kylie. Kylie tuħu ħsib il-figura ħafna tagħha u tmur il-ġim. Apparti li ġejja u sejra barra minn Malta tirrekordja u l-kuntatti li għandek. Ċina fil-verità persuna li niddejja ikolli, mhux qed saċ niddejja, imma meta jkolli ħin kwiet, ma nafx ngħid ħalħanija fih. Dejjem għandi gowl. Nivvinta, saħalta. Il-boyfriend tiegħek mela dejjem jiġri warajk. Insomma, dak għandu l-ħinijiet naqra twal. Il-ħinijiet jew għax xef. Imma jisapportjani. Ekko. Tengo għaddi fimnilna 7 snin u nofs issa flimkien. Alla jbira. U nisapportja għal xorxin. Nselmu l-lu minna. Għajd, fakkarna x'ismu. Clint, Clint. Clint. Nselmu l-ek Clint. Proset, għax dejjem kontenta nafu għal il-kajli kemm il-kom flimkien. Mux qabel ma kienieċ ta'. Imma għaw ċertu relationships. Nnotom jena, u ċertu artisti, ċertu kantanti, narum jimbidlu, jibdu jinqataw l-ura. Clint donnu li lek jinkoraġġik u jekk inti tixtieq is-sifer, mhur sifer, jekk tixtieq għandek gig mura mela. Ikun hemm min jgħidli kif ma jsifirx miegħek b'mużika u dawn l-affarijiet mhux għax ma jissapportjanix, imma jgħidli isma' Kylie jekk jiena l-verità. Man minix tal-mużika, ma nifimx u nippreferi milli noqgħod niġi forsi tkun tixtieqni nidħol iktar fl-oġġett milli niġi forsi nagħmellek id-dwejja. Aħjar ma niġix. Mur inti nissapportjak għajdli fis-sens x'għandek bżonn x'għandek bżonn jekk ikollok bżonn xi ħaġa. Imma jiena kemm jista' jkun jekk hemm bżonn niġi mhux problema. Imma jgħidli jekk tista' tmur inti mur.
U bekk għamina naqgħos sepp ukoll fuq il-ħajja ta' Kajli u Clint minn hawnhekk inżelmulu wkoll. Mela, x'għandna preparat? Sejta jekk taqrax magazines għax proprju l-ewwel biċċa gossip tagħna hija dwar magazine. Okej. Nistgħu nsemmu l-magazine li ma wkoll għax jidher on screen hemmhekk il-Vogue. Dak huwa CEO u l-publisher tiegħu Sashima Non illi il-Vogue ħajillonċja fid-dinja Qarbija bil-Vogue Arab. L-ewwel darba di? L-ewwel darba iva. Fuq il-kaver hekk naraw il-ritratt li jmiss, ovvjament fuq il-kaver hemm Gigi Hadid. Gigi Hadid jsejhom qos. Illi missiera huwa proprju Palestinjan. Għalhekk naħseb għażlu lilha jiena. Ekk għandna naħseb li għandna ritratt ukoll ta' Gigi Hadid. Stampa fil-fatt il-kaver tal-Vogue huwa bellezza. Bellezza. Din hija l-verżjoni Qarbija mela. Eżatt, eżatt. Vogue Arab ħajkollu parti minnu miktuba wkoll bl-Qarbi wkoll. Il-cover fuq il-cover words reorienting perceptions u fil-fatt dan l-editriċi li hija Dina om ta' tlieta u hija Saudi Royal. Tridu jkun magazine globali, ma tridux ikun xi ħaġa marbuta biss mad-dinja Qarbija. Jien taf x'qed nistenna f'jew naħseb inti. Fih fih il-biesi backless. Ekko ħanej. Mhuwiex marbut fil-fatt anke dak ir-ritratt ta' Gigi Hadid avolja li bsa il-velu. Imma fl-istess ħin għandha parti minn spalleja tidher isu qed jaqgħod naqra id-dinjiet, il-kulturi f'daqqa naħseb illi ħad tkun xi ħaġa jiena. Fil-verità ġi llonċjat sena ilu, però kienet digital biz. Issa li ħadd tiġi llonċjata il-printed copy. Taf x'qed nistenna fjona u inti li qiegħda fid-dinja tal-moda naħseb tista' tikkonferma jew tgħidli jibsa din ħaġa li tiġri bidejn l-edizzjoni tal-Vogue jista' jkun lill-kultura etnika Qarbija Middle East. Jista' jkun li tieħu daqsxejn iktar spinta u naħseb illi ħadd affettwa tista' tinfluwenza lill-designers. Fid-dinja tal-moda West u East ukoll. Eżatt. Jista' jkun? Jista' jkun. Fil-fatt riċentement kien hemm designer ukoll illi ma nafx jekk hux London jew New York Fashion Week nġibuha tal-qudiem f'wieħed mill-features illi ħarġet fashion show sħiħ u kienu kollha libsin il-ħiġab fil-fashion show. Fashion show sħiħ qatt ma sar fashion show sħiħ. Kollezzjoni sħiħ. U ġew printjati s'issa 35,000 kopja. Ġifieri bdew diġà bdew din hija l-edizzjoni ta' Marzu. L-ewwel waħda. L-ewwel waħda. Applikajt għaliha? Le, ma applikajt. Nimmaġina kemm. Nisperaw li tkun available għalina wkoll ma tkunx ġewwa. Ġewwa. Fani jiena f'ġo Saudi Arabia mhijiex qiegħda l-beħ. L-aħwa xorta. Mhijiex qiegħda l-beħ, le. Naħseb huwa wieħed mill-iktar pajjiżi strikt. Strikt imbagħad f'affarijiet ta' ħwejjeġ. Iktar. Inkomplu nitkellmu daqsxejn fuq il-ħwejjeġ, kumpanija tal-ħwejjeġ, il-Forever 21 nistgħu nsemmuha u Malta m'hawnx il-kumpanija, għalhekk qiegħda nsemmiha. F'nofs kontroversja taħraq propju fuq dak il-flok li qed naraw hemmhekk. Xi klijenti kienu qed jixtru bdew igergru dwar dak it-t-shirt li allegatament għandu simboli razzisti qalu. Għaliex dan għandu fuq in-numru 88. U jidhers qed jispikka. Illi qed jgħidu li din hija propaganda nazista tan-Nazi. U spjegaw eżatt għaliex fil-fatt in-numru 88 huwa code phrase ħan sejħulu hekk mhux magħruf ħafna li tfisser Heil Hitler. Għaliex iva, għaliex it-tmin itra tal-alfabet hija H, allura 88 żewġ H's huwa Heil Hitler. U qed jgħidu li dak il-flok fil-fatt anke sajjetta qed jgħidu li għandha konnessjonijiet ma' simboli nazisti wkoll. Jekk veru hekk għamlu ħażin, ma jiena naħseb li tifittxu daqsxejn ir-raqqa. Ma nafx li ġara dak kien hemm tnejn. Għamilni jiena fi 88 allura fil-lotto. Però tnejn żewġ tfajliet ġibdu l-attenzjoni, kien hemm żewġ tfajliet qed jixtru, ġabru t-shirts kollha ħadduhom għall-counter, spjegaw ruhom lill-persuna li kien wara l-counter u tneħħew kollha. Ewejja. Minn iva, tneħħew kollha mill-ħanut. Jibdu issa il-pattern? Ma nafx, li baqa' issu hemm flok tal-irġiel, hudi tal-irġiel, però dawn it-t-shirts partikolari tneħħew kollha. Forever 21 mhix l-ewwel darba li kienu dal-aħħar sena kienu f'kontroversji kbar, mhux fuq razzismu.
però kellhom żmien naqra negattiv għaliex ikkupjaw xi ideat minn linja ta' Kanye West, linja ta' t-shirts ta' Kanye West ukoll. Emily Oberg ukoll akkużatom li kkupjaw la design ta' sweatshirt. Ġifieri daw ħobbu jikkupjaw naqra. U l-Instagrammer Martha Friedman ukoll akkużatom li serqula idea ta' t-shirt li kienet ispirata minn Kanye West ukoll. Ġifieri hemm daqsxejn kien naqaf kontroversja taħraq. Mux ħażin, dik kien jonqos issa. U jekk ikkupjaw lek xi blejtijiet. U jekk ikkupjaw lek xi design minn tiegħek. Xi dritt tagħmel ikollok toqgħod hu. Allar jekk jakkużawk li kkupjajthom inti. Tajba di. Aħjar nitqu u noħduha mid-daħa mhux hekk. Ngħidu sinjal li qed isegwuni. Eżatt. Sinjal li tkun tajba meta jikkupjaw mhux hekk. Mhux hekk. Se jikkupjaw ikkupjaw it-tajjeb. Jidhrhom thank you minn qalbi. Inkomplu. Mela. Libsa oħra li baqgħet imsemmija ħafna hija libsa tal-engagement ta' Kate Middleton. Jekk naraw naqra ittra din baqgħet imsemmija u ilu naqa' żmien issa. Kkupjata ħafna wkoll. Però din il-libsa għandha storja warajja għax għad li d-diżinjatriċi li kreata ovvjament saret popolari, ma tantx ġabbit ilha fortuna, anzi, di tgħid li din il-libsa propjament kienet ir-rovina wara d-design house tagħha. Fikli mid-diżinjatriċi Daniela Helael qalet hekk, the dress killed my label. Ir-raġuni kienet li ma kienitx diżinjatriċi stabbilita ħafna b'xi design house b'ħafna flus, b'ħafna kapital. Li ġara din fashion label issa kien jisima, kienet ilha tlibbes lil Kate ħafna. Imma ir-rispons li kellhom fuq din il-libsa kien esaġerat u ma kienux preparati għalih. Fil-fatt fl-2008-2009 diġà kellhom xi problemi finanzjari. Ġifidżar ma tantx kellhom kapital f'idejhom. U tgħid li fl-istudio saħseb fl-istudio la kellhom television. Daw fil-fashion design studio tagħhom u dak iż-żmien kien żmien qabel dan l-Instagram, il-Facebook, internet. U indunaw li libset libsa minn tagħhom għall-engagement meta fl-erba ta' wara nofsinhar beda jduq it-telefon u ma waqafx u bdew deħlin l-orders gas down u għamlu ġimgħa sħaħ deħlin l-orders u ovvjament l-orders ma jidħlux mingħand nies, jidħlu mingħand ħwienet, orders kbar. U di ma kellix biex toħloq dawk l-ordnijiet kollha pruvat tieħu self minn għand bank illi marriċ jatija. U di kienet pratikament kienet ħatfalli. Imbagħad daħlet partner, funny li jena fil-partner kienet Kamilla Al-Fayed li tiġi oħt Dodi Al-Fayed. Illi di ma tantx ovvjament għandha relazzjonijiet tajba mal-familja reali. Bdew saret is-CEO il-ġdida. Iju u le, sorry, is-CEO tal-kumpanija u Kamilla ma tantx bdew jaqblu flimkien u waslet biex fl-2015 din il-kumpanija fallit. Kella talaq il-bibin u id-diżinjatriċi tgħid li bil-inkwiet bjadit ilha xara u kella tagħmel żmien twil maqtuha kollox mid-dinja tal-moda. Meta naraw is-suċċess jista' jkollu effett navigattiv fuq. Eżatt, libsa x'suċċess x'mhux suċċess x. Biex diżastru ġabula. Diżastru ġabitila din il-libsa. U meta inti ma tkunx preparata finanzjarjament, mhux billi tgħidu iva, ħan marketja ħan. Jekk ma tkunx preparata finanzjarjament biex toħloq ċertu ammont ta' ordnijiet, aħjar iżżomm pass lura milli tipprova tippuxja li jekk innifsek ittar u din mbagħad ma tkunx se tlaħaq mad-domanda li jkollu. Stress enormi. Kif tirreaġixxi Kylie? Jisek bħajtek. Jena persu minna kalma ħafna. Imma qed nisma' din l-istorja jisa jiddispjaċik għalija x-setet ħamela, mux setet. Setet kun it-terni. U għalet kienet ila taħdem. Xi ħaġa daqshekk pożittiva kellha tintem fin-negattiv. Eżatt, kienet bniet il-kumpanija, jiena naf xi ġifieri meta tibni kumpanija minn xej biċċa biċċa. Waħdek. Waħdek, waħdek. Illum hemm fetħet kumpanija oħra, jisima Dela, nawgurawla minn hawnhekk kull suċċessu. Ekku. Iktar qed naraw libsa oħra, ħanitkellmu fuq libsa oħra. Il-libsa li libset Melania Trump meta Donald Trump indirizza l-Kungress għall-ewwel darba.
din is-suit xi ġmiel, qajmet kontroversja kbira għax kien hemm min qal li kienet inappropriate, ma nistax nifhem għalfej, jiena naħseb kienet perfetta, kienet stylish, kienet vera lila xerqitilha. Dik kellha dubletto ġaketta mill-kollezzjoni tas-sajf ta' Michael Kors. Naħseb jiena b'dak iċ-ċinton il-wiesa fil-qatt, naħseb jiena aktar il-prezz dejjaq il-ċerti nies. Kienet kollha hand embroidered minn artigiani fl-Italja. Mill-Italja. Italjani. Il-ġaketta tiswa 4,995 dollaru, ħanejdu 5,000 dollaru ħadri. Xiex tagħmel. U l-istess il-dublett 4,900 insomma dollaru, għax 4,595 dollaru. Ġifi għandek 1,000 dollars. Outfit. Suit emmek, ġifir. Tisma wanta, tisma. Għalli stajku mandek xil-berdej fil-vġin fjomna, għu għetitfan għabottix, tixti. Jasal, ta' dal waqt, ta' għana, xarajn uħra. Xarajn uħra, jkun għadda l-berdej, jekkaw xaħat, ixti l-rigal, dik il-siju ta' ġbitna ħafna. Jina l-ġeja ġobna ħafna. Id-dar l-ġeja ġbitna ħafna. Id-dar l-ġeja, ovvjament. La Melania, kella biex tixtri dik il-siju. Ovvjament, il-flus ġejjin minant il-raġel taħħa. Il-raġel taħħa għandu villa l-beħ li tiswa. L-beħ. Ħanejdilkom kemm tiswa. 35 miljun dollaru. Prosit. Ovvjament, seta' jisperja 1,000 dollaru minnhom biex jixtri la sjut. Din qiegħda, din id-dar qiegħda l-beħ nistgħu nibqgħu intellu il-ritratti. L-beħ qiegħda din id-dar. Hija ġo Trump Park Avenue. Trump Park. Ilu jipprova jbieħha, eh? U l-parka li wkoll. U l-prezz ilu tiela u nieżel kienet iktar, però beda nieżel għax ma rnexxilu xi bieħa. Issa qiegħda għandha erba' kmamar tas-sodda, sitt kmamar tal-banju, ha nagħmlu naqra kilhom forsi hawn xatt minn barra jixtieq jixtriha. Lift privat, terrazzini privati, panoramic view tal-belt u 22 arched windows qed narahom hemmhekk, librerija, eċetera, eċetera. Eċetra, eċetra. Jekk itini kamra minnhom jiena nikkuntenta ruħi. Imma di biex bieħħa sinjal li kellu oħrajn djar oħra. U minn jaf x'għandu dan huwa businessman kbir. Imperu sħiħ. Businessman kbir minn jaf x'għandu. Jgħidlek issa hija ġo l-White House din id-dar nista' neffordja. Nista' neffordja. Imbieħa forsi nixtri ftit sjug tal-mara tiegħi biex tkun tista' tidher sewwa meta nagħmel speeches. 35 miljun. Inkomplu nżidu. Res ejn. Les illa l-aħħar tal-gossip Lewis Tomlinson ta' One Direction ġie arrestat. Dan kif mitlu l-mamma tiegħu reċenti u jidhir li l-għada li mietet il-mamma tiegħu kellu commitment mal-X Factor, jidhir li mal-final tal-X Factor u ma setax iħassru mar l-għada tal-funeral. Xaġa kiet li l-għada tal-funeral, jew inkella dakinhar tal-funeral stess. U mkisser kien, mfarrak kien, performance ma kienet xejn tajba, imma kien skużat u xorta waħda għala standing ovation, imma kien mfarrak. Jidher li wara dik il-moment, għala x'daqqa ta' ħarta kbira, anka l-mod kif qed jaħseb psikoloġikament, għax qed jidħol f'ħafna nkwiet. Iva, fil-fatt reġa' kellu xi jgħid mal-paparazzi. U ħasra fuq ċuċata li kien qiegħed mal-tfajla tiegħu daw qegħdin on and off. Flimkien kien qiegħed magħha fl-ajruport marru għall-bagalji u xi ħadd mill-paparazzi mar viċin tagħha biex joħdilha close shots ta' wiċċa Eleanor Calder. Fil-waqt li bdiet tagħti wiċċa dan ovvjament iddejjaq u ġew f'idejn mara l-paparazzi u ġew f'idejn sew. Sa dan it-tant it-tfajla tiegħu l-istess spiċċat f'idejn ma' mara li kienet qed tiġbed video ukoll. U reġa mar jaqbes għalija reġa spiċċa f'idejn ma' din il-mara, ovvjament spiċċa arrestat. Għandu bżonn anger management. Għandu bżonn naqra, nibgħatu naqra nerċer. Għandu naqra nerċer. Ma taħdi għelk, għoddijenek jowna. Għandu bżonn naqra session da. Ok, nawnu naqra session sew. Next. Mela. L-aħħar ritratt dejħu ħanibatek ġol spazju. Ħanibatek dawra mal-qamar. Għal meta ma nkunx hemm diġà. Mela, SpaceX, is-CEO Elon Musk ta' SpaceX qal illi ħajbda jagħmlu missjoni privati għal tnejn min-nies dawra mal-qamar.
Fl-aħħar ippjanata għall-aħħar tas-sena 2018, però dawn ma tistax toqgħod fuqhom għax ilhom jippjanaw ħafna affarijiet u ma jagħmluhomx, però dawn qed jgħidu l-ippjanata fuq Crew Dragon Spacecraft mal-Falcon Heavy Rocket. Il-Maiden Voyage, li xikem tiġi sonnejdlek, għazom. Għazet tħajjar. Għolib zgbir, sommu l-ġewa, għaben nejdlek xikem tiġi. Mela, il-Maiden Voyage kellu jisir dan is-sajf, il-launch kella jisir fl-2013, imbagħad fl-2014, imma kella tiġi posposta, ġifiri daqet jgħidu fl-2018, suppost ħajjidu tnejn min-nies madwar il-qamar, però jiena naħseb ikunu qabżu l-2020 sew għax daw kollox. Però hemm tnejn min-nies hemm żewġ klijenti li diġà ħalsu taw depożitu kbir sostanzjali jew ma jridx jgħid kemm. Però qed nitkellmu miljuni, ħafna miljuni, meta għamlu naqal kalkoli madwar 80 miljun qed nitkellmu. Jifieri issa ngħidlek dejjo li jiena tajtek surprise. U dawn it-tnejn min-nies huma fjawna vella f'dejjo grej. Isa hej, proset. Ammur dawra ma' ħafna. Jiena f'ħafna nies li għandhom bżon one way trip. Jiġu lura mill-qamar. Jiġu lura mill-qamar. Għax nitkellmu f'dak l-istess. Mela ammur jiena, intu miċbuhom lura mill-qamar. Mela, taraw f'idejja l-kopja ta' din il-ġimgħa tal-gwida, bħal kull ġimgħa qegħdin nirringrazzjaw lill-gwida wkoll tal-promozzjoni li qegħdin jagħtu mhux biss lill-istazzjon tagħna F-Living Channel iżda wkoll partikolarment il dan program fil-paġna zett tan-nofs eżatt taraw hawnhekk The Celebrity Night fil-fatt jitkellem dwar il-programm tal-ġimgħa d-dieħla, programm b'edizzjoni wkoll interessanti fejn se niltaqgħu ma' Graziella u anke ma' Clayton mill-paġna. Il-paġna tiegħu isma' ftit, apparti minn hekk il-paġna li issa drajtuha sew li wasalna għat-tielet ġimgħa tagħha stenna daqsxejn għax qegħdin close up kbir. Ekku, jiena flimkien ma' jiġi jiena hemmhekk mill-esperjenza li kellna fil-Eurovision sena li għaddiet qegħdin għaddejjin b'dissensjat artikli intitolati 30 persi li din is-sena Malta se tkun qed tibgħat 30 kanzunetta fil-Eurovision Song Contest. Din il-ġimgħa se nkunu qegħdin nitkellmu dwar is-snin 1990 u 1991. Kurzita għal dawk kollha li jridu jaqraw fl-1990 li kieku Malta ħadet sehem fil-Eurovision konna nkunu rappreżentati minn Mary Rose Mallia. Issibu d-dettalji msamma f'dan it-tielet artiklu illi qegħdin nippubblikaw din il-ġimgħa. Imbagħad fil-1991 Paul u Georgina. Grazzi lil Frederick, Zammit, l-editur tal-Gwida, grazzi ħafna wkoll lil Adrian illi jgħin wkoll f'dawn l-artikli apparti xogħol ieħor li nkun qegħdin nagħmlu flimkien. Aħna qegħdin magħkom f'dan il-programm The Celebrity Night wara l-pawża qasija tar-riklami se nerġgħu nidħlu lura ma nkomplu niskopru naqra iktar lil Kylie din id-darba permezz ta' filmati li hi se tibda tagħti l-opinjoni tagħha dwarhom. Dan u aktar wara din il-pawża qasira tar-riklami. L-ura fil-programm tagħna The Celebrity Night il-ħin huwa jisom is-seba' u 22 minuta għal dawk li qed iseguna llum il-ġimgħa. Apparti minn hekk aħna wkoll għandna repetizzjoni nhar ta' ħadd għall-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija u oħra it-tnejn fid-disa' u nofs ta' filgħodu, ġifier qegħdin tarawna l-ħadd jew it-tnejn. Nittamaw li kellkom weekend tajjeb u issa preparati għal ġimgħa oħra, imma aħna l-koll li qegħdin naraw il-programm, qed taraw il-programm flimkien magħna waqt li qed nagħmluh illum il-ġimgħa. Insew dak kollu li għadda matul din il-ġimgħa, għamlu daqsxejn pause jew delete ta' kollox, għax issa ġej il-weekend u għaj ħan nirrilassaw. Dak kollha li lejla beħsibhom joħorġu jkomplu jiċċelebraw jum San Patrizju ngħidulhom li jekk qed ixorbu għax hija festa daqsxejn assoċjata wkoll max-xorb tal-birra, birra partikolari, ngħidulhom ma li nqas issoqgħux billi fejn faqt il-flus għax-xorb billi toħroġ xi ħaġa żgħira u tikri taxi. Eżatt. Tkun qed tagħmel xi ħażin. L-għada sabiħ għax tqum id-dar. Ma tqumx għal ħares qed l-isptar jew inkella postar. Maħniex se ngħidulkom fuq xi xinu il-video illi jmiss, il-filmat illi jmiss, għaliex? Għaliex il-mistiedna tagħna, Kylie, anka flimkien ma' fjewna se jkun qegħdin jarawh l-ewwel darba u se jatuna reazzjoni tagħhom wara. Ma nafx Kylie, tħobbi segwihom dawn l-inspirational videos li jkun hemm fuq il-YouTube. Iva.
u tissegwek mu wieħed għalliħor? Inħobb insegwihom imma fl-istess ħin xi kultant jiddependi fuq li ma tip ta' suġġett ikun messaġġ. Lesta biex tara dal-video? Mhux problem. Kif jispiċċa eżatt, ħanidħlu lura u ħadd tagħtina mill-ewwel il-feedback tiegħek. Tlaqna. Kajli, x'il-reazzjoni tiegħek, Kajli, wara dak il-filmat? L-ewwel, l-iktar ħaġa li ħassejt kif rajt il-dawk it-tfal qed jibbuljaw il-dak it-tifel. F'min għaddejt minna minn ikun fuq it-television naħseb kulħadd qed ninnota jgħaddi minna. Il-bullying, speċjalment meta tkun tidher fuq it-television u jkollok il-karriera tiegħek fejn jinvolvu telespettaturi. Miex ħaġa sabiħa u hekk kif rajt dik il-biċċa wkoll. Anqret fik ċertu memori. Eżatt. U inti bdejt żgħira wkoll tidher fuq it-televiżjoni, l-iskola kont għaddi minn ċertu kummenti pereżempju? Ifimni jiena skola kelli il-mammi kellha tbiddili tliet darbiet. Il-mamma. Għax jiena persuna kwieta, fl-istess ħin inżomm ħafna ġofija, ma mbagħad kont niżbroffa billi nitki. Unuri l-emozjoni tiegħi. Imma llum il-ġurnata nirringrazzja lil mammi li kienet bastuna lija li ċertu affarijiet li l-bulli xtaquni nagħmel bis-saħħa u bil-forza tagħha kelli rabbejt ċertu oxra fl-istess ħin u ma waqgħajtx għal dawk l-affarijiet li kienu jgħiduli nagħmel. Kajli l-istess storja tagħha tfakkarni. F'intervisti li konna minna musa nsemmihom imma ma żewġ kantanti żgħar Maltin tisgħu tassoċjaw għal minn qed ngħid f'dan il-programm li l-istess bħal Kajli kienu qalulna li kellim biddel l-iskola għax ma felħux iktar il-kummenti ta' sħabhom fis-sena li kienu għamlu suċċess. U speċjalment mhux għax inti bħala individwu biss, imma li eżempju kienu fi żmien xi gives me wings ta' ħija jqataw il-posters jgħidhom fuq id-desk. U jien fejn jidħol ħija jiena ħalli għamluhom li mhux sew. Imma fejn jidħol ħija. Ġmil ta' oħti jiena fil-fatt ngħidli, għax vera tħobbu lil ħuha. Però l-video kompla differenti. Mela inti jtik ħsieb, u mbagħad inbidel u il-fil tiegħek jinbidel fl-istess ħin għal xi ħaġa aktar pożittiva. U fil-fatt mar kien ħdejt il-ħabiba tiegħu li eventwalment spiċċa kompla hemmu. Kompla xorta jara, jista' jkun oħtu, jista' jkun ħabiba tiegħu, għadna ma nafux. Fjumna inti reazzjoni tiegħek? Jiena issaġġ minn problema ta' bullying naħseb qatt ma ddejt. Jew jekk kien hemm xi ħadd tipprova ma m'inhiex effett fuq ma rnexxilux. Però nara ħafna bullying quddiemi jsir. Ikolli ħafna każi ta' bullying fix-xogħol tiegħi. U mhijiex ħaġa sabiħa xejn. Speċjalment l-iktar li tweġġani jiena mhux it-tfal bejniethom meta u nixtieq minn hawn nagħmel forsi jekk nista' nolqot il xi ħadd nagħmel appell il-ġenituri għax l-għar każi ta' bullying huma meta jkunu ġejjin minn kummenti ta' ġenituri, minn kummenti li t-tfal jisimgħu lil ġenituri tagħhom jgħidu u jiġu u jirrepetu ċertu kummenti jew ċertu attitudnijiet ġol l-iskola fuq tfal oħra, per eżempju, qed insemmu l-iskola.
Kultant aħna naddu ċerti kummenti l-gbar li ma nkunux nafu kemm qed ninfluwenzaw bihom l-itfal mħuħ innoċenti żgħar li qed jisimgħuna. Ver. L-iktar ħaġa li laqtitni jiena f'dak il-video iktar milli l-lat ta' bullying, kemm m'għandekx tasal għall-konklużjonijiet minn ma tkun taf l-istorja kollha. Ver. Għax inti awtomatikament l-ewwel ħaġa li tgħid eħe, dak it-tifel ħajġi bulli dax forsi huwa b'ċertu mod, iħobb ir-roża, iħobb il-pupi. Lew net m'għandux għalfejn jiġi bulli dal daqshekk. Imma dak insejjer jagħmel xi ħaġa vera ġest vera nobbli f'ġest sabiħ illi tapprezzah f'tifel ta' dik l-età illi naħseb għandu kollox biex sar naħseb raġel fuq l-irġiel. Eżemplar, gentleman. Eżatt. Jiena waqt li qed nara dan il-filmat ukoll għandi żewġ emozzjonijiet ukoll x'nixtieq naqsam magħkom, però ħanibda mit-tierni waħda. Bħalissa fis-sinema għaddej il-film Ballerina. Dan il-film huwa sabiħ immens, speċjalment jekk għandkom it-tfal li qed juru l-dispożizzjoni ix-xewqa li jaqbdu l-karriera ta' sfin. Taqtawlhom x'album, toħonqulhomx il-ħolma tagħhom, jekk jixtiequha din il-ħolma u vera jriduha se jaslu. Kajli fil-bidu tal-programm qalita xtaqita iltaqgħet ma' Mary Rose Mall li jew kienet it-turning point tagħha u tad-deċiżjoni ta' omma li eventwalment ħadita. Ballerina, hemmhekk grazzi wkoll id-direttur tagħna Paul Gallia qed jaqbadhom eżatt dawn l-still shots li taħt id-direzzjoni tiegħu ninsabu din il-programm tal-lum. Ballerina huwa film sabiħ immens ta' din it-tifla li il-ħolma tagħha kienet eventwalment tixtieq tibda tisfen. Ninkoraġikom biex teħduhom it-tfal tagħkom u jarawh. Tieni punt, il-punt ieħor ta' qabel fil-bidu anqal li daqsxejn ta' dwejja dan il-filmat minkejjel li huwa filmat pożittiv kif rajtu fl-aħħar. Għaliex fi xogħol tiegħi li naħdem ma' ħafna tfal, ngħaddi minn din l-esperjenza u jiġu ġenituri b'qalba maqsuma anke ta' subien, qalba maqsuma li għax mhumiex mainstream, għax ma jħobbux il-futbol, għax ma jħobbux jiġru, għax ma jħobbux jagħmlu jilabu goff bħal subien oħra, jiġu bulid minn subien oħra għaliex huma differenti minnhom. U din jiena assolutament ma nistax nifhimha għax kulħadd huwa individwu differenti. Anka sempliċiment għax inti ma tħobbx il-futbol imma tħobb l-swimming jew tħobb il-gymnastics jew tħobb il-basketball, ċertu subien jħossuha li għandhom ikollhom id-dritt li jaqbdu ma' ħadd ieħor. U iva, din l-esperjenza ta' dan it-tifel hija verità. Hija dawk li bnew dan il-video klip jider li jagħmluha ma' l-edukazzjoni ma' tfal u allura rridu jwasslu dan il-messaġġ. Jien minn ħadd tiegħi lilkom telespettaturi li qed taraw, għandkom it-tfal li tafu kultant jibdew jgħaddu biż-żmien sħabhom li għandhom fil-klassi, kunu ta' eżempju intom, jgħidulhom le, aħna kollha differenti, anzi tħajjar minnu. U dak kollha li qegħdin fix-xena tal-mużika jħossuha di, għax jgħaddu minn martirju sfortunatament minn sħabhom l-oħrajn. Intant, ejja naqelbu l-folja. Il-filmat li ħareġ il-ġimgħa l-oħra, eżatt kif spiċċa l-programm tal-ġimgħa l-oħra, li bdejna jgħidulkom iktar tard il-lejla morru fuq YouTube u ħataraw il-video klip ta' Claudia Faniello, Brett Leslie, fil-fatt ħareġ eżatt kif spiċċa l-programm tagħna. U aħna wednikom li fil-programm tal-lum se nurruh. Dan huwa il-video klip li se jkun qiegħed jakkumpanja l-avventura Maltija fil-Eurovision Song Contest ta' din is-sena, Claudia Faniello, Brett Leslie. L-avventura Maltija fil-Eurovision Song Contest 2017 hija t-tema li se niddiskutu issa għadna kemm frajna hemmhekk il-videoklip ta' Claudia Faniello, Brett Leslie, żgur mument li la tistennih fil-karriera tagħha fl-aħħar wasal u aħna neħdu gost li narawha għaddejja wkoll. Kuntenta b'din l-avventura flimkien mat-tim tagħha jippreparaw għal-kif. Kajli, il-fatt li tkun ikollok ħolma u fl-aħħar tilħaqha min jaf Claudia kemm hi kuntenta bħalissa f'dan iż-żmien li din l-ħolma tagħha twettqet. U kont kuntenta jiena, apparti Claudia hija persuna li nammira ħafna, hija waħda mill-bib tiegħi ukoll. U vera kont kuntenta li jiġifieri fraħt jiena xi deserve żied għalhekk kemm ilha taħdem għal għandha repertwar kbir, jiġifieri ħajkun iktar ta' spinta lina l-Maltin għal barra minn Malta. Għax inti meta jkollok ħafna produzzjonijiet u
jkollok id-diski tiegħek diġà, jkollok iktar spintax tista' toffri barra minn Malta. Jiġifieri nħoss li. Qed tissegwija x'inhi tagħmelek ir-riċatti pereżempju li titella' u l-photo shoots u anke forsi x'kummenti qed titħlu mill-barranin qiegħda ssegwi jew għadek minn iwis. Ifhimni bħala ritratti peress li qegħdin friends Facebook jitlawli. Imma għalissa jisu la għadu maġiġ it-tens tal-Eurovision. Jisni qed inżomm daqsxejn lura. Fjewna minn ħatijak, inti ovvjament bħala persuna li issa tħalt sew fil-Eurovision FIFA. Meta nara xi ħaġa fuq Klawdja dejjem niftakar meta kienet hawnhekk mistiedna fil-fatt iżertat dal-aħħar qabel ta' Eurovision kienet mistiedna xi darbtejn ġifieri jiena dejjem hekk nissorprendi ruħi kemm hi persuna li Klawdja kif qalet Kajli, għandha repertorju vera kbir, għandha ħafna esperjenza, però baqgħet għumli u ċerta li wara din l-esperjenza anke wara li ħadd irrappreżentana barra minn Malta ħadd tibqa' l-istess Klawdja li għaf kulħadd naħseb jien nixtieq nawgurala minn hawnhekk, nixtieq nawgurala mhux għal kif biss, imma nixtieq nawgurala fil-mixja kollha għaliex hija esperjenza sabiħa ħafna, jalla tgawdja u tieħu dak kollu minna illi ħajibqa' magħhom dejjem. U mbagħad ovvjament nawgurala jalla li ta' figura tajba hemmhekk u tmur tajjeb hemmhekk ukoll. Ekku. L-awguri tiegħek Kajli lill-Klawdja? Jiena nixba nibatila ħafna kummenti fil-messenger, private message, bla dubju ħatina wirja stupenda bħalma soltu tagħmel. Is-supporti għaj kollu lejk, jina is-supporti għaj dejjem inti għal-kull ambassatriċi li konna tal-pajis, għax ovvjament wara kollox aħna Maltin u suppost nemnu bit-talent tagħna. Good luck, hopefully l-iltaqgħu as soon as possible. Ekku, b'dak il-kummenti, b'dak il-messaġġ, l-awguri naturalment anke tal-istazzjon tagħna fl-Living Channel imur għal Klawdja u t-tim tagħha din l-avventura għal kif ħamorru għal pawża qasija tar-riklami kif nutħlu lura l-aħħar parti tal-programm li għandha twassalna sa tminja tal-lejla b'hekk kellna programm ukoll mill-isbaħ qed ikollna programm tajjeb magħkom u grazzi li qegħdin issegwuna wkoll bħal dejjem. L-ura fil-program tagħna dan huwa The Celebrity Night illum flimkien ma' Kajli Koleiro. Irna xinna niskopru daqsxejn aħjar lil Kajli anke il-bidu tal-karriera tagħha. Skoprejna wkoll Kajli dwar x'taħseb, kellna wkoll daqsxejn moment fejn Kajli qasmet magħna esperjenza mhux daqsan pożittiva tal-bullying. Dak kollha li forsi tilfhom dal-affarijiet apparti li jista' jkunu wkoll on demand fuq il-paġna tagħna fliving.tv. Ħajkun hemm ripetizzjoni nhar ħadd li ġej fit-8 u oħra nhar it-2 fid-9 u nofs ta' filgħodu. Li għadni ma saqsejtix lil Kajli kif inhi bħala tzija ta' Klose. Kif inti bħala tzija? Kif jien ma flima, skont flima. Ek, kemm inti kadli, kemm tixtri l-affarijiet, kemm inti ta' disċiplina forsi. Kemm ta' bezalih. Fil-verità, imma tgħidli sni għandi żewġ tfal propja. Ukoll. Jiena fil-verità nħobb naqbad miegħu, inħobb nivvinta l-affarijiet biex naqbad miegħu. Allura, inħoss li tifla bħalu fil-verità. Imma fl-istess ħin indisċiplinata, eżempju meta nara tfal eżempju mal-ġenituri tagħhom jew mazzijiet nara li kull ma jridu jixtrulhom. Jiena ma tantx naqbel dik il-ħaġa. Forsi ma tistax inti, forsi hija daqsxejn mafeċ illum il-ġurnata. Allura jiena meta jkun miegħi ngħidlu Klose għax Klose jismu, ngħidlu llum jiena jew ice cream jew eżempju juice rridu nixtru. U morru, eżempju l-iktar darba li tħaqt konna tinjem, għax vera tħaqt fil-verità. Morna, xtara Dr. Juice, għax prefera juice minn ġelat, ħadu għarrajt, tlajna fuq, mbagħad in the meantime mar jiġri ħdej tal-ġelat, għallu, can you please give me ice cream? Ek b'dok, u jenna b'dok, u kluħse, eja, tipo, mux biex ma nishtilu, mux ma jen biex n-norja. Biex juqqalek il-kelma. Jena bel baħħa, ta' Illu minn ġurnata, jenna jek ikolli ta' itfalti, jek jen kun nishtilu, fil-sens li
ti tkun kontent b'dak li għandek. Mar u taħ l-ice cream, in the meantime, għallu bikoz ma janti jes pur, u għamillu għahdaj. Imma. Ma janti jes pur. Xieħlew l-atfall, imma biex jħorġ. Titħak imma fl-istess. Irrabjajtu, laqxej, ma kak da t-tifen. Kif ta' battejt, inti tipprova t-edukax u turjeħ lillu minn-ġurnata. Mux għal-għal, verita ġat kan iċtilu għaffarijiet. Imma l-lum il-ġurnata t-tfal narom anka fi xol tijaj, meta jiġu il-parents bit-tfal, eżempju, kun għajxtu xaħġa jowek. Nara li kull ma jridu għek jibkutnej, nishtru, jif fil-verita. Għet iħassru. Għax tkunek, għax inti t-tapprezza li jtuk, jtsa jekku xoġġet zaħir, jekku xoġġet kbir, t-tapprezza li għan. U tal-axħar, meta tkun eħda miegħu, għad ħasbuk li inti l-mami tiegħu? Mux l-ewwel darba. Mux l-ewwel darba. Fjawna, x'għandek ippreparata għar-roħna tal-fashion? Ħankomplu nitkellmu daqsxejn fuq l-Academy Awards fuq l-Oscars, fuq ir-red carpet tal-Oscars, għaliex il-ġimgħa l-oħra bdejna naraw xi ftit mill-ilbiesi, ħankomplu naraw daqsxejn il-second half illum. Proset, ejja ħankomplu. Mela, mek għandna Kirsten Dunst, għandna ball gown, konna qed naraw il-biesi suwed fil-verità l-aħħar darba, din naħseb hija waħda mill-aħħar li kelli fil-grupp. Hija libsa red carpet dress propja jiena nara din. Hija daqsxejn traditional. Eħe, Is-soltu Kirsten Dunst mura stilina iktar edgi, ma tantx tilbes dan it-tip, ġifieri marret safe. Marret naqra mill-barra minn dak li tilbes is-soltu. Hija fuq stil ta' Dior, dik il-new look li kien ħareġ Dior wara l-gwerra, dan fil-gwerra ma kien hemm ir-raxin tad-drab. Imbagħad kif għaddew dawk iż-żmien tal-gwerra, Dior kien l-ewwel wieħed li ħareġ b'din in-new look b'dawk l-ilbisi fejn juża ħafna drab. Biex juri li żmien l-aqsa. Issa żmien il-gwerra għadda u dik hija libsa minn dak l-istil. Minn dik il-kolleksjon ukoll jista' jkun. Kien hemm ħafna nies mill-familja reali li kienu jilbsu f'dak iż-żmien fil-50s kienu jilbsu. Hemmhekk għandna Meryl Streep bil-blu. Meryl Streep eleganti dejjem, tikber kemm tikber, dejjem iżomm għall-istil għall-età tagħha għalhekk toġobni jiena. Jiena l-Oscars rajthom. Tibqa' vera eleganti dil-mara jiena nara. Jiena l-Oscars rajthom u kellha standing ovation, kienet qiegħda bil-qiegħda quddiem net u kellha anke kummenti sbieħ mill-preżentatur. Il-prezentatur għadda passata bħafna prezentatajiet dis-sena. Imma għal-standing ovation waqt li iċaxpula b'dejt ilhom The Overrated Actress. Kważi xorta b'da jmendunat li kien tangenċik u daħket lura. Imma mbagħad spiċċjal kumment għalla what an amazing gown you're dressed. Ħafna drabi Meryl Streep kienet tilbes. Ekku da żarbun ta' Fjawna li qed taraw bħalissa The Cinderella shoes għax vera sabiħ. Vera proset, tħaqqek proset, Fjawna da' żarbun. Grazzi, qalbi ħafna. Ekku, forsi jkollna ċans insa ġibu ta' Kylie li. Ta' Kylie sabiħ ukoll, għandu kulur sabiħ ħafna dan is-sajf ħajkun moda. Ħafna dak il-kuluri. Ekku, qabbletu fil-fatt ukoll ma' aċċessorju ekku dik hija Kylie. Ta' minn ngħidu Meryl Streep, is-soltu dejjem kienet tilbes, kien il-libsa Karl Lagerfeld din is-sena dik il-libsa li kellha kienet ta' Elisa għaliex kellha xi tgħid. Ma Mr. Lagerfeld. Mux ek. Lagerfeld dak li kollu ħafna ċfufu, ek. Chanel, eżatt, u head designer. U għaj ma zarbun ti għaj għattu minn. Ma Mr. Diogrek. Għandu xaqsam xej ma taħħom. Ti għaj vera konvenzjonali, vera laqwa li kun komdu ti għaj. Jien ma naqbel xej fil-fat ma fjona fuq ek. Għaxħu għana ti li anke kun skomdu, laqwa li kun sabi. Jien għajt laqwa li kun komdu. Għamboġġu da, ta' parsejle. Iktar fjawna. Zewċ il-bisi homor, zewċ il-bisi homor. Għanna l-ewel wahda Rus Negab li bsa Valentino. Li miħi ta' Valentino? L-ewel wahda ta' Valentino u Viola Davis
Armani, l-opinjoni tiegħi għal libsa sabi ħafna dik l-aħħar waħda. Għandha dak ix-shoulders barra li kienu moda ħafna u se jibqgħu moda ħafna anke das-sajf hija issa naħseb staple ta' 2016-2017 dak ix-shoulders. Ix-shoulders barra. Edha biċċoff ukoll simbolu tal jista' jkun jew l-AIDS Awareness Campaign jew inkella tal-breast cancer. Dakka kollha, eh, dakka kienu kollha bil-biċċoff kollha. Kellhom ħafna minnhom. Ekku. Jekk naraw saġejja. Naqra għaddejjin iktar? Naqra bright color, eżatt. Eh, xi ġmiel ta' kulu. Mela, yellow. Leslie m'għandik hija libsa ta' Zak Pozen, hija waħda kienet waħda mill-ftit illi kienu libsin l-isfar din l-attriċi. Ifhimni hija red carpet dress kif konna qed ngħidu dik il-libsa sewda l-oħra. Bħalissa ħareġ anke l-film Beauty and the Beast, vera. Fuq dak tfakkarna naqra fil-libsa ta' Belle, dak l-istil. Għawek għanna l-irġiel, għanna dak il-boy. L-izar, mela, l-izar, dak eħe. Sunny Power, huwa l-attur ta' Lion, tal-film Lion, eżatt. U għahelu libes għall-leta tiegħu bit-trainers li hija mhux qed ngħidu għall-leta tiegħu. Xi ta' black tie. Hija xi ħaġa bħalissa moda ħafna anke l-irġiel. Illi jilbsu trainers ma' suit. Il-tnejn l-oħra ġibt dawk it-tnejn partikolari għaliex spikka ħafna l-blu. Il-blu. Minn floki sweat spikka ħafna l-blu f'dawn l-Oscars. Faċu ċenti kelli black tie event jiena u mor deċidejt mor suit blu wara. Ħafna l-blu. Biċċoff imma se tkun. Anke hawnhekk hawn il-blu wkoll. Dawn hekk qed nibdew naraw daqsxejn koppji. Koppji. Fil-fatt hemm l-ewwel ritratt li qed naraw hemmhekk hemm Burberry lilac and blue bil-lilac u bil-blu qegħdin pareġġ. Ġifieri spikka ħafna l-blu. Ritratt ħelu ta' Justin Timberlake u Jessica Biel. Dawn huma żewġ ritratti oħra l-libsa bajda u l-libsa ħamra, semmejna diġà kien hemm ħafna. Madra ta' Malta. Fil-fatt abjad u aħmar kien hemm ħafna wkoll. Klawdja notajnejhom libsu għall-abjad, l-aħmar u l-gold fil-video. Ir-ritratt li ġej John Legend u Chrissy Teigen dik il-libsa ta' Zuhair Murad forsi ma tantx qiegħda tidher sew hemmhekk, però kienet waħda mill-lisba il-biesi li kien hemm fuq ir-red carpet dik il-libsa. Jiena Zuhair Murad bħalissa naħseb li huwa d-designer favorit tiegħi. Nisba ħina u li sab joġbuni ħafna. Kull meta tgħidin, kull meta nara libsa u nibda jitfoħħi kemm sabiħa, dejjem inti tgħid. Din ukoll, dina libsa sabiħa ħafna wkoll. Sabiħa. Timmaġinak kompli. L-aħħar ritratt ħallejtu għall-aħħar ritratt ħelu ħafna dan flok ġab il-partner jew il-mara ġab il-mami. Ġab il-mami. L-Oscars u ftit jiem qabel il-birthday tagħha. Min jaf x'esperjenza dik il-mami. X'ħolma kellha. Dev Patel u l-mal-mami tiegħu Anita. Ġess sabiħ. Għalix le, għalix le, għalix le, speċjalment jekk kienet l-ewwel darba tiegħu fuq ir-red carpet. Ekku. Fl-esperjenza tiegħi kieku dejjem il-mumenti ġi. Infatti jiena kajn kont se ngħidlek, il-mami dejjem miegħek dejjem ta' support. Jiena niftakrek meta kont żgħira, kont tiġi anke ġieli tħid għandi meta kont iħuż hemm fil-Junior Eurovision. Inti tortijak kienet id-dera tiegħi. Kemm darba ħittilha l-kajli jiena. Grazzi għalik mela d-dera tagħha li kien ikollha fil-film. Ħafna drabi, ħafna drabi, iva, u minn dejjem tħobb affarijiet eħes trambi u partikolari, iva, minn dejjem. Naqa Lady Gaga hawnhekk. U kienet tagħmel il-vision, minn tkun sena kelli jeans. U kienet mal-ewwel femmit nit-tejst tiegħi f'jomna u kienet għamlet l-biżu vera. Niftakru dak. Niftakru dak partikolari. Ek, u kienet paċenzjuża u kienet tara li I am happy about your image. Importanti. Daw il-ħwejjeġ li rajt hawnhekk tar-red carpet laqtek xi waħda minnhom? Il-ħamra. Il-ħamra. Jiena nħobb fl-istessin għandi stil partikolari għal-fatt li anka meta mmur nixtri nħobb immur nixtri waħdi għax meta mmur ma' xi ħadd jidhom lallu dik kemm isabiħ jgħidu lilu ma tnixtriha jekk kemm isabiħ di. Ġifieri l-istil tiegħi partikolari għalkemm il-ħamra hija plain fajnej jogħġbitni ħafna. Rosat. Grazzi ħafna li kont magħna, Kylie, meta ma li ħadd gost. Grazzi lilkom tal-istudentuni, appezzament. U grazzi tal-li sopp tissapportjaw it-talent lokali.
U għadmir taħna, ħna dejjem hekk ngħidu la darba li għandna dan l-airtime, grazzi wkoll għal F-Living Channel, grazzi għal Karl u t-tim tiegħu hawnhekk, Karl Bonaċi u t-tim tiegħu hawnhekk ta' F-Living li jtina l-ispazju, aħna neħdu gost nippromovu lilkom l-artisti wkoll. Grazzi għal Poland Waters, għandna naqra ta' fwieħa għalik, ħalli inti u tfex-fex x'tagħmel fi hawnhekk. Tfex-fex tiftakar fina, apparti minn hekk għandna wkoll Ocean Beauty, għandna voucher għalik biex tieħu ħsieb daqsxejn ukoll. Hekk tirrilassa u tieħu ħsieb il-kura wkoll tiegħek bħal.